Fil-qalba ta' Malta, folo l-kbar inġabru għal-festa ta' San Gaetano. It-toroq Ħamruniżi imtlew bl-aħmar u l-blu għal-marċijiet tradizzjonali tat-Tamal u tal-Miskina. F'kummenti ma' TVM News, il-President tal-Għaqda Mużikali San Gaetano iddeskriva l-festa ta' San Gaetano bħala l-festa tal-massa li llum tilħaq il-qofol tagħha. Statajt li dan huwa l-ikbar marċ ta' Malta, kollok in-nies Ħamruniżi joħorġu biħġara u sentendi kollha nies oħrajn illi jiġu segwu l-marċi u l-briju għaw ġol Ħamrun. President tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe għalinna li minkejja r-rivalità l-ispirtu ta' ħbiberija huwa kbir. Bħala soċjetajiet hemm dik id-daqsxejn rivalità biex il-fest iktar ħankabruha u nagħmlu iktar eċitanti. Il-bqija m'hemmx nagħmlu l-entużjażmu. Għalkemm il-Ħamruniżi huma s-sinsla tal-festa, il-festa ta' raħalhom jagħmlu għaliha ħafna nies minn irħula u bliet oħrajn, kif ukoll turisti. We are an Italian group of singers and we come here with the blue. I'm feeling like I'm home. Iltqajna wkoll ma' Dennis Lentini li kien jgħix barra minn Malta u issa reġa' qed jgħix hawnhekk. Għamilt 40 sena, issa kull sena kont nipprepara biex fawissu niġi hawn Malta għall-festa ta' San Gaetano. Jien ma tal-Miskina, jiġifieri, m'għandi xejn kontra tal-Tamal imma jiena dejjem ma tal-Miskina. Ninżelaw u l-ferħ li jaqbadni, l-eċitament li jaqbadni qatt ma jaqbadni fid-dinja. Minkejja li mwieled Londra, Mario Spiteri huwa devot kbir ta' San Gaetano u jħobb ħafna l-festi. Jiena minn nisel Marsi u Ħamruniż u Bormlis. Allura dawk it-tliet festi niċċelebrhom bi kbir, speċjalment San Gaetano peress li trabbejt hawnhekk u xejn. San Gaetano għalija huwa mudell ta' saċerdot illi jgħix il-vera Kristjaneżmu, li vera imita Ġesu Kristu u warajh imitaħ San Ġorġ Breka li kelli x-xorti li missieri jkun it-tabib personali tiegħu. Allura San Gaetano jfisser kollox għalija jien. Doris Friġġieri li għandha 78 sena qaltilna li l-imħabba tagħha l-festi għaddieta li 3 tfal tagħha u ta' spiss jmorru l-festa flimkien. Kont nitla tal-ġimgħa kollha kont nitla. Imma ma flaħx issa u kemm inni l-kbir tu. Għandi żmien hu. Tlaqtu San Gaetano jtini grazzja li nitla narahu. Il-briju f'din il-festa jibqa' dej sa tard wara nofsinhar. Fis-7 ta' filgħaxija mbagħad ħarġet il-purċissjoni bil-vara tal-Qaddis Patrun San Gaetano.